Ninsabu biswit l-art li fil-15 ta' jannar li għadda l-Awtorità Maltija l-Ambjent u l-Ippjanar ħarġet il-permess sabiex jibdew ix-xogħlijiet u jibda l-bini għall-iskola ġdida sekondarja għall-bniet u anke għas-subien. Madwar 500 student se jgawdu mill-bini ta' din l-iskola f'Ħall-Kirkop. L-iskola se tinbena fuq proprjetà tal-Gvern u l-perit Lenard Zammit spjega kif bħalissa dej il-proċess biex jintgħażel il-kuntrattur. Bħalissa mit-tender tal-kostruzzjoni ġiet ippubblikata, hekk kif tagħlaq jibdew il-proċeduri ta' evalwazzjoni u mbagħad eventwalment tibda l-kostruzzjoni. B'investiment ta' 8 miljun euro l-iskola se tkun qed tinbena ma' ġenb l-iskola sekondarja tas-Subien u l-kumpless sportiv reġjonali ta' Ħall-Kirkop. Flimkien iż-żewġ skejjel se jkunu qed jiffurmaw kumpless edukattiv wieħed li jagħmel parti mill-kulleġġ San Benedittu. L-iskola se tkun middle school, issa l-policy ġdida tal-Gvern hija li t-tfal ikunu mixed u għaldaqstant l-iskola issa tkun għal Form 1 u Form 2. Il-perit Zammit fisser kif l-iskola se tinbena fuq 3 sulari u se jkollha madwar 30 klassi. L-erja kollha tal-iskola hija madwar 14,000 metru kwadru. Il-footprint tal-iskola se tkun mibnija fuq 3,300 metru kwadru. Se tkun mibnija fuq 3 solari, ovvjament ikun fiha klassijiet, laboratorju ta' xjenza, tal-computers, uffiċini għall-amministrazzjoni. Is-sala tal-iskola eżistenti u l-ground tat-terf sintetiku se jkunu faċilitajiet li se jitgawdew miż-żewġ skejjel. Il-perit Zammit qal li dan għandu diversi vantaġġi. Il-fatt li qiegħda ma' ġenb l-iskola eżistenti ifisser li ground ġdid, trek u auditorium m'għandniex għalfejn nerġgħu nibnuhom għax se jagħmlu użu minnhom u jixxerjaw bejniethom. Għaldaqstant qed nifrankaw ukoll l-erja tal-art li bejn wieħed u ieħor tammonta għal 5,000-6,000 metru kwadru. L-istudenti li se tilqa' din l-iskola se jkunu ġejjin mill-iskejjel primarji taż-Żurrieq, Ħall-Safi, Ħall-Kirkop, l-Imqabba, il-Qrendi, Birzebbuġa, Ħalaxa u l-Gudja. B'hekk l-istudenti li sa issa kienu qed jattendu l-iskejjel f'Santa Luċija u f'Ħall-Qormi se jifrankaw mill-iskariġġ tat-trasport peress li se jibdew jattendu fi skola eqreb.